Taġġilx għamel l-istudji meħtieġa biex jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Hija din it-talba li qed jagħmlu n-nies ta' Marsaxlokk u Biżebbuġa dwar it-tanker illi fuqu se tinżamm il-ħażna tal-gass għall-impjant il-ġdid u li se jkun ankrat fil-bajja ta' Marsaxlokk b'detriment u periklu kbir għar-residenti. Wara li qed ikomplu joħorġu aktar studji minn esperti li juru il-periklu u l-impatt fuq iż-żona u wara li flaqa tal-MEPA stess ħareġ li l-maġġoranza assoluta tar-residenti huma kontra dan il-proġett, fl-aħħar sigħat iltqajna mar-residenti ta' Marsaxlokk. M'għandix isser raġla, għandu jsul l-istudju sewwa, ħalli jekk hemm alternattiva x'tista' sejr. Issejr isser il-ħaġa ma mhux bil-għaġla. Il-parir li ma jkun hemm x'għaġla ħalli jittieħdu l-aħjar deċiżjonijiet. Il-kummenti tan-nies jirriflettu dak li qalu 91% tar-residenti ta' Biżebbuġa u Marsaxlokk li ma jridux li dan il-vapur ikun sorġut fil-bajja ta' Marsaxlokk. Jiena nippreferi li kieku ma jkunx ġol portu. Jiena li borja ma noqgħodx Marsaxlokk hawnhekk u noqgħod Biżebbuġa. Imma kif ikun barra l-port, nippreferihu. Inqas periklu naturalment. Min barra li huma nkwetati dwar il-periklu ta' dan il-proġett, ir-residenti esprimew tħassib tagħhom dwar kif dan il-proġett se jarraq iż-żbuħija ta' din il-bajja. Huwa port bellezza sabiħ hawnhekk u wieħed ta' min jieħu ħsibu, ġifieri jekk kienu ħajamlu xi ħaġa jagħmluha bil-għaqal u joqgħod attenti għal x'ikun qegħdin jagħmlu. Aw post turistiku, ġifieri l-ewwel nett is-saħħa tar-residenzi tan-nies. Bissaw post turistiku wkoll m'għandux ikun hemm maġla għax jekk issir xi ħaġa daqshekk kbira li saħansitra tagħti kullum kien, iridu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet b'ċertu kawtela b'ċertu għaqal. Jispikka l-kumment ta' wieħed mill-persuni li qalilna li minkejja li dan il-proġett għanqal tħassib, in-nies f'Biżebbuġa illum huma sikta. Biżebbuġa b'dil-ħabs tan-nies ħadd ma qed jgħid xejn. La jsemmu t-trap l-iswed l-ċejsa, l-Freeport, ħadd mi jitkellem xejn qiegħed kiesu. U periklu danu. L-istess persuna hija tal-fema li dan il-proġett se jaffettwa wkoll il-proprjetà f'Biżebbuġa u iktar f'Marsaxlokk. Kif qed jgħidu li minn tant se jiġu jqogħdu n-nies hemmhekk u jekk ikun hemm dal-periklu u speċjalment iktar Marsaxlokk hawnhekk iktar biexinu. Min barra r-residenti ta' Biżebbuġa u Marsaxlokk, anki l-kaptan tal-vapur li fuq se tinżamm il-ħażna tal-LNG għall-impjant tal-gass esprima tħassib tiegħu dwar is-sigurtà ta' dan il-vapur u qal li huwa talab li jinbena breakwater biex jilqa' l-mewġ u jżid is-sigurtà. Madankollu din it-talba ma ntlaqatx mill-Gvern minħabba l-ħin u l-ispejjeż u l-biża' li dan il-proġett ma jitlestix fil-ħin li stipula huwa stess biex ikun jista' jwettaq il-weda tiegħu li jraħħas il-kontijiet anki għaskapitu tas-sigurtà tar-residenti ta' dawn l-inħawi fin-naħat isfel ta' Malta.